Ma dwar 50 impjegat tal-arm sirċevew ċertifikat tal-SDL kif ingħataw it-taħriġ imħallas mill-kumpanija waqt il-ħin tax-xogħol. Dan tħabbar waqt żjara mill-Ministru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli. Fil-fatt il-kap eżekuttiv tal-Arms Silvio Cerri spjega li l-kumpanija Arms toffri taħriġ differenti lill-ħaddiema tagħha skont il-ħiliet li jkun hemm bżonn fis-sezzjonijiet varji. L-ikbar intenzjoni tal-Arms hija li sservi l-klijenti tagħha bl-iktar mod preċiż, bl-iktar mod spedit. U allura anka minħabba l-ammont ta' diffikultajiet li kien hawn riċentement u fejn nistgħu allura rridu jkunu mobbli u rridu jimxu minn post għal ieħor u biex is-servizz jibqgħaddej ridna nkunu ċerti li l-għodu li qed jużaw kun jafu jużawhom tajjeb u jużawhom fil-massimu tagħhom. Ma' One News tkellem ukoll id-direttur tat-TCTC Rea Bela li qed jikkoordina dan it-taħriġ. Dan il-kors kien ICDL fuq livell beginners kif ukoll avvanzati, ġifri fuq livell 3 u fuq livell 4 tal-kwalifikazzjoni f'Malta. Sentendi, il-kors huwa importanti għaliex għax jagħti firxa wiesa ta' diversi applikazzjonijiet u programmi li jintużaw fl-uffiċċju. Minnaħa tagħha l-Ministru Mirjam Dalli ferħet l-alarm stallet istinka biex til-ħaddiema ittejbilhom u taġġornalhom il-ħiliet tagħhom. Hija rrimarkat kif it-tittjib tal-ħiliet tal-ħaddiema spiss jiġi injorat jew inkella jkun hemm min jaħseb li għadda żmien biex ħaddim jitħarreġ. Għalhekk il-Ministru Dalli appellat lill-ħaddiema f'oqsma differenti sabiex ma jaqtgħux qalbhom milli jattendu korsijiet ġodda u jkomplu jtejbu l-ħiliet. Qegħdin nippremjaw lil dawk il-ħaddiema li qegħdin jaraw li jtejbu l-ħiliet tagħhom. Għalina huwa importanti ħafna għaliex upskilling u reskilling tal-ħiliet li għandhom il-ħaddiema jistgħu poġuna f'sitwazzjoni biex l-entitajiet tagħna jkompli joffru l-aħjar servizz lill-konsumaturi li jkunu qegħdin jiltaqgħu magħhom.